wara jum nejxom kull jum dat tifkirit. Waħdi bla ħbieb għalaqt kull bib ma nafdal ħadd. Kliem issa mistur ma ngħidu qatt, stampa ġo moħħi bħal ritratt, ħajti biddilt mill-lejl għan-nar. Kien sabiħ ħelu ferriħ qatt ma nisih, kliemu ta' deb osforu fejn ma raħat. F'salt beda żejjel kemm bil-mod, ħarstu f'għajnejja kien jirtot minn dakinhar kemm kejt id-dar. Nitolbok iqaf tersaq xlejja, warrab idek minn ġo jdejja, ma nistax natik li trid qed tweġġani. Kissirt li ħajti sfajt bla tama, qalbi kesħed daqs irħama, m'għadniex noħlom bħat-tfal żgħar tibqax tużani. Issa tkellimt kollox li sitt, kull ma ġarrat, jien abbużat, jien umiljat, m'hemm minni ħadd. Kliem issa jingħad minn fom kulħadd, rridu jħassruli dar ritratt, ħajti biddilt mill-lejl għan-nar. Nitolbok iqaf tersaq xlejja, warrab idek minn ġo jdejja, ma nistax natik li trid qed tweġġani. Kissirt li ħajti sfajt bla tama, qalbi kesħed daqs irħama, m'għadniex noħlom bħat-tfal żgħar tibqax tużani. M'għadux sabiħ s'aktar krieħ qatt ma nisih, ġie rrappurtat, interrogat fejn ma raħat. F'salt għajla jittawwal ftit mill-bogħod, ħarstu f'għajnejja llum jirtot minn dakinhar inħbejt id-dar. Jum wara jum nejxom kull jum dat tifkir.